B'investiment ta' aktar minn 150,000 euro vjali 8 ta' Settembru fix-xara Għawdex ġiet imlibsa b'dera ġdida permezz ta' installazzjoni ta' sistema ta' dawl ġdid. Dan l-investiment ra bdil ta' 33 fanal bi stil aktar modern u adekwat għaż-żminijiet tal-lum, b'dawl li naqqas it-tniġġis. Is-Sindku tax-Xara Kristjan Zammit qal li ċertament dan il-proġett kien jixraq għad-daħla prinċipali tal-lokalità tax-Xara. Filwaqt li ringrazzja lill-Ministru Għall-Għawdex tal-għajnuna kontinwa li jagħti biex isebbaħ u jimmodernizza il-lokalitajiet. Sfortunatament f'dal-aħħar snin kellu problema kbira ta' illuminazzjoni, kellek diversi fanali li kienu marru biżmien, oħrajn li kienu anke tkissru minn xi aċċident, kellek arbli oħrajn li kienu qed jinfew jew inkella id-dawl kien batut immens, u sfortunatament għaldaqstant il-vjal prinċipali tal-raħal tagħna kien imdallam ħafna. Il-Ministru Għall-Għawdex Clint Camilleri qal kif dan kien investiment importanti li jsebbaħ u jixraq u jaddatta għaż-żmien tal-lum. Aktar minn hekk ukoll tkun triq aktar sikura, aktar imdawla sabiex toffri wkoll ambjent sabiħ l-residenti kollha ta' din iż-żona għal dak kollu li jeżaw din it-triq, kif ukoll il-pedestrians li b'mod ovvju jaċċessaw din it-triq. Il-proġett ġie finanzjat b'mod konġunt bejn id-Direttorat ta' Eko Għawdex fih dan il-Ministeru Għall-Għawdex u l-Kunsill Lokali tax-Xara.